Fil-katekezi tagħna llum xtaqt nirrifletti ftit dwar il-preżenza ta' Omna Marija Santissima fuq il-Kalvarju. Marija li nsibuha ħdejn is-salib ta' Ġesu. Marija li San Ġwan l-Evanġelista, ir-raba' Evanġelju, jidilna li kienet il-mara wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu. Meta nħarsu lejn Marija eżistijej fuq il-Kalvarju, Marija fis-skit tagħha għandha ħafna x'tgħidilna. U xtaqt naqsam magħkom ftit riflessjonijiet li nistgħu nitgħallmu mingħand Marija. X'tispirana Marija fuq il-Kalvarju? L-ewwel ħaġa ċertament l-iktar ħaġa li tispikka f'Marija fuq is-salib li jbina Ġesu hija li hija l-mara tal-fidi. Marija l-ħajja tagħha minkejja li kienet l-Immakulata Kunċizzjoni, minkejja li kienet dik il-mara mimlija bil-grazzja, ma kienitx il-mara li ma kellix tikber fil-fidi. Marija kellha tagħmel mixja ta' fidi fil-ħajja tagħha, kif jinsist il-Konċilju Vatikan it-tieni fil-Lumen Gentium u anka il-Papa Ġwani Pawlu II, meta kitbinna Redemptoris Mater il-Feddej, l-Enċiklika Marjana. Però żamm il-Madonna maħbubin tiegħi fuq il-Golgota dejbina Ġesu temmen. Fiex emnet? Il-min emnet? Għaliex emnet? Hawnhekk jistejna ħafna nifhmu eżistej l-esperjenza anterjuri ta' Marija, il-kliem ta' San Pawl meta jgħidilna li l-fidi tiġi mis-smieħ u mis-smieħ tal-kelma ta' Alla. Marija kienet il-mara li emnet għaliex kienet bbażat il-ħajja tagħha fuq il-kliem li qalilha l-Anġlu Gabriel meta darilha f'Nazaret. Hemmhekk huwa ta' messaġġ qawwi li dan kellu jissejjaħ Biniloli li s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fil-waqt li Marija bdiet tesperjenza l-mewt ta' bina Ġesu, hija baqgħet temmen il-kelma li qalilha l-Arkanġlu Gabriel. Quddiem ċirkostanzi li kienu jidhru minn barra jmorru kontra l-kelma li l-Anġlu kien qalilha, Marija ma temminx liċ-ċirkostanzi, imma Marija temmen il-kelma ta' Alla li hija rċeviet. U allura eżistijaj, hekk l-ewwel ħaġa li tallimna l-Madonna hija din. Aħna kemm nemmnu fil-kelma li qalilna Ġesu fil-Vanġelu, meta fiċ-ċirkostanzi tal-ħajja tagħna naraw li donnu dil-kelma mhijiex vera. Kemm nemmnu fil-kelma li qalilna Ġesu li Alla jħobbna, li hu jħobbna, meta anke ngħaddu minn mumenti ta' mart, minn tbatija, minn sofferenza, minn solitudni, minn inġustizzi. Kemm nemmnu il-kelma ta' Ġesu li qalilna jiena magħkom dejjem u sal-aħħar, meta nħossu li lilna Alla talaqla, meta nħossu li lilna Alla abbandunana, meta nħoss li Alla ma jismanix fit-talb tiegħi. Jiena x'nemmen dak is-sentiment li nħoss li donnu Alla mhux hemm, jew nemmen kelmtu illi qalli jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Marija l-bażi tal-fidi tagħha kienet il-kelma. Marija setet temmen fuq il-Kalvarju dejbina Ġesu għaliex emnet f'Nazaret u baqgħet toħos dik il-kelma fil-qalb tagħha. Aħna rridu nistaqsu jekk fil-mixja tagħna ta' fidi aħniex nibbażawha fuq il-qawwa tal-kelma ta' Alla. Jekk din il-kelma ta' Alla aħniex inħalluha fil-qalb tagħna jew inkella dil-kelma jxed tiġi mnaqra eżistijej mill-qalb tagħna. U allura meta niġu għal-mumenti ibsa insibu qalbna vojta. Insibu li m'hemm l-ebda kelma fil-qalb tagħna ma xi aħna nistgħu nigranfaw għaliex ix-xitan seraqa minn qalbek. Allura ma jifdalikx aktar fuq xi xinti tista' tibqa' temmen tittama għaliex il-bażi tal-fidi li l-kelma ix-xitan ikun seraqilek, ikun poġġielek fid-dubju, ikun neħħijilek, ikun mewwita fil-qalb tiegħek.
Wallura maħbubin tiegħi, ek Marija tallimna dil-ħaġa li aħna rridu nibqu nozzu f'qalbna l-kelma ta' Alla, nemnu lila fil-momenti ta' tbatija. Ħaġa oħra eżisti li tallimna u turina Marija fit-tbatija tagħha fuq il-Kalvarju hija skiet. Is-skiet ta' Marija eżistija mhux is-skiet ta' persuna li ma taf se taqbattejt. Is-skiet ta' Marija eżistija hekk inqablu ma' skiet li fih Alla ħalaq. Meta Alla ħalaq id-dinja kien hemm skiet perfett. Hekk jgħidilna l-Ġenesi, jgħidilna li Alla qal. Alla jgħid kelma u b'dik il-kelma jsir id-dawl, jsir il-jum, jsir il-ħolqien. Però dik il-kelma li Alla jgħid fil-Ġenesi hija l-kelma li tkisser is-skiet etern. Is-skiet tal-eternità jitkisser bil-kelma ta' Alla illi toħloq. U s-skiet ta' Marija fuq il-Kalvarju eżistijaj jinkiser għal dal-boħra bil-kelma ta' Alla li huwa Ġesu. Verbum Dei caro factum est. Il-kelma saret laħam. Allura skiet ta' Marija fuq il-Kalvarju jiksru Alla l-missier għal dal-boħra bil-kelma waħdanija ta' Ibnu Ġesu li bija issa mhux qed joħloq id-dinja, ma qed joħloq id-dinja mill-ġdid, qed jagħmilha ħolqien ġdid wara d-dnub. Allura raw eżistija skiet ta' Marija iwellet il-kelma. Il-kelma li Kristu d-darba mhux qed tweldu fl-art ta' Betlem, ma tweldu fuq is-salib bis-skiet tagħha. Din il-kelma ssir ħajja, il-kelma li tifdina, il-kelma li saret laħam, il-kelma li hija Ġesu, il-kelma li hija bin Marija, għaliex Ġesu huwa bin Marija. Jekk Marija hija sikta eżistija fuq il-Kalvarju, għaliex il-kelma li twildet minna Ġesu jitkellemu minn fuq is-salib. U bħalma l-kelma tal-missier ta' il-ħajja fil-bidu tal-ħolqien, hekk ukoll il-kelma tal-Omm li huwa bina issa tagħti il-ħajja il-ħolqien ġdid. U allura eżistija hemm dir-rabta bejn is-skiet ta' Marija u dak li qed jiġri b'Ġesu fuq is-salib. Marija tallimna ħaġa oħra maħbubin tiegħi fuq il-Kalvarju. Marija fuq il-Kalvarju tallimna kif id-tbatija m'għandix l-aħħar kelma fil-ħajja tagħna. Imma Marija turina kif fid-tbatija aħna nistgħu niskopru vokazzjoni fil-ħajja tagħna. Vokazzjoni ġdida. Din kienet l-esperjenza tal-Madonna illi fuq il-Kalvarju maħbubin tiegħi hija tiskopri sejħa li ssirhom l-umanità. Ma kienitx il-vokazzjoni li għarfet qabel. Nazaret hija skoprit is-sejħa li tkunhom Kristu. Però fuq il-Golgota hija tiskopri s-sejħa illi tkun spiritwali tal-bnedmin kollha, daw kollha li Kristu kienet isalva. Hawnhi ommok jgħid Ġesu d-disċiplu l-maħbub li jissimbolizza daw kollha maħbubin minn Kristu, daw kollha salvati minnu. Marija s-sirlom tagħhom. Imma l-vjaġġ interjuri għal-mixja ta' fidi ta' Marija dan kien ifisser li l-mument ta' tbatija tagħha bħala illi qed titlef umanament il-bina ma jkunx mument ta' disgrazzja, ma jkun mument ta' grazzja għax tiskopri maternità spiritwali ġdida li testendi issa mhux biss fuq l-ben tagħha Ġesu imma fuq l-uliet spiritwali li huma l-bnedmin tad-dinja kollha li Kristu jafdhom f'idej Marija. Forsi din mi jissejħa lina wkoll eżistija li aħna nħarsu lejn Marija u fil-mumenti ta' tbatija tagħna ma noqogħdux nitħassru lil nfusna ma naraw aħna il-mulej għal xiex qed isejjaħli f'di tbatija li qed ngħix jien. X'irid il-mulej minni fiha? Hija dik il-mistoqsija li rridu nistaqsu. Ħafna drabi aħna nistaqsu m'għaliex jien mulej. Għaliex marti, għaliex żewġi, għaliex uliedi, għaliex aħna, għax il-familja tiegħi, għaliex iktar ma nersqu lejk iktar imbagħtu,
Għaliex li missed il-marda? Għaliex ulidi ma jistgħux ikollhom tfal u min għandu tfal irid joqtolhom bl-abort? Għaliex? Marija fuq il-Golgota tibdel il-mistoqsija ta' għaliex għal kif. Fiskit tagħha Marija turina kif hija batiet. Hija soffriet ma' Ġesu b'tali mod li skoprit dak li hu rid minna fuq il-Kalvarju. U aħna rridu nistaqsu fuq is-salib tal-ħajja tagħna l-mulej xirid minni. Iqaf staqsi għaliex u staqsi mulej xi trid minni f'dik ċirkustanza. Iqaf staqsi għaliex. Ejdlu mulej xi trid. Dik il-mistoqsija li tistaqsi ta' nisrani. Mulej xi trid minni f'dan is-salib tal-ħajja tiegħi. Marija fuq il-Kalvarju